Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Spiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Spiritu Santu tkun ma'kom il-koll. U tieżies felu 22 sena minn meta ir-ruħ qaddisa, ir-ruħ tajba ta' Dun Mikil Attart għaddiet minn din il-ħajja l-oħra ejjew niċċelebraw din l-Ewkaristija. Edin hawn flimkien saċerdoti, fostna hawn ukoll Monsiur Josef Grek, il-postulatur, minn barra s-saċerdoti l-oħra. Edin ukoll hawnhekk miġbura bħala insara, bħala nies li nemmnu, bħala nies li nafu lil Dun Mikil, u wkoll jinċert persuni li qegħdin nitolbu grazzi bl-interċessjoni ta' din ir-ruħ ħażiża ta' dan il-qaddej ta' Alla Dun Mikil Attart. Ejjew nresqu t-talba tagħna lil Alla permezz ta' din l-Ewkaristija biex jidħol għalina f'dan is-santwarju għażiż li tiegħu tant kien devot, il-Madonna ta' Pinu, is-santwarju u l-ħidma pastorali kollha li jiddur magħha. Biex nitħejjew tajjeb bħal li niċċelebraw kif jixraq din l-Ewkaristija, ejjew narfu ħtijietna u nitolbu lil Mulej ikollu ħnina minna. Ejjew nitolbu maħfra flimkien. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-emil u billi ħallejt mirijieti. ħtijatijaj, bl-ikbar ħtijatijaj. Għalhekk nitlob lill-Imqaddsa Marija Dejjem Verġni, lill-anġli, l-qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Mulej, inta għażilt il-qaddej tiegħek, is-saċerdot Dun Mikil Attart, għas-servizz imqaddes tiegħek f'din id-dinja. Ilqgħu issa għal dejjem fl-għena tal-glorja tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. Il-kelma li ġiet lil Ġeremija minant il-Mulej u qallu: u inżel ant il-fuħħari u hemm jiena insemmek kliemi. Jiena nżilt ant il-fuħħari
u sibtu qiegħed jaħdem fuq ir-rota. U hekk kif il-ġarra li kienet jaħdem ħarġitlu ħażin, kif jiġrilu t-tafal f'idejn il-fuħħari. Dan reġa' għamel oħra minna kif oġob lilu. Imbagħad il-mulej kellimni u qalli: Dar Iżrael, jaqgħu ma nistax nimxi magħkom bħal dan il-fuħħari. Oraklu tal-mulej. Bħalma hu t-tafal f'idejn il-fuħħari, hekk intom f'idejja, dar Iżrael. Il-kelma tal-mulej. Ħieni minn falla ta' Ġakob isib l-għajnuna tiegħu. Ħieni minn falla ta' Ġakob isib l-għajnuna tiegħi. Faħħar ruħ tiegħi il-mulej. Infaħħar il-mulej tul ħajti kollha. Nanni lill-Alla tiegħi kemm indum ħaj. Ħieni minn falla ta' Ġakob isib l-għajnuna tiegħu. La tittamawx fil-gbarat, għax il-bniedem ma jsalvakomx. Malli toħroġ ruħu lejn l-art jerġa' jmur, jintemmu dakinhar ħsibijietu. Ħieni minn falla ta' Ġakob isib l-għajnuna tiegħu. Ħieni minn falla ta' Ġakob isib l-għajnuna tiegħu. Min għandu t-tama fil-mulej Alla tiegħu li jagħmel is-sema, l-art u l-baħar u kull ma jinsab fihom, u li jżomm kelmtu għal dejjem. Ħieni minn falla ta' Ġakob isib l-għajnuna tiegħu. Iftħinna qalbina mulej biex nifmu il-kliem ta' ibnek. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Tixbaħ ukoll is-salta ta' smewiet li l-xibka mitfuha l-baħar li fiha jinġabar minn kollox. U meta jtellgħu għax-xatt u joqogħdu bil-qiegħda, jiġbru fil-kanestri dak li jkun tajjeb u jarmu l-ħażin. Hekk jiġri fit-tmiem id-dinja. L-anġli joħorġu jifirdu l-ħżina mill-ġusti u jixħtuhom fil-ħoġġiġa tan-nar. Hemmhekk ikun hemm il-biki u t-tażżiż ta' snin. Kollu fintuh dan iva qalulu. U qalilhom: Għalhekk kull kittieb li jkun sar dix-xibru tas-salta ta' smewiet jiġbaħ lil wieħed sid li mill-ħażna tiegħu joħroġ sew il-ġdid u sew il-qadim. Meta mbagħad Ġesu temm dawn il-parabboli tellaq minn hemm. Il-kelma tal-mulej. It-tifħin lilek Kristu. Alleluja, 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 alleluja.
fil-vers ta' qabel il-Vanġelu tal-Alleluja, il-lettur minn kien qiegħed jaqra għal frażi sabiħa immens, iftħilna qalbna mulej biex nifhmu l-Iskrittura, biex nifhmu l-kelma tiegħek. Hija meħuda mill-Vanġelu ta' San Luqa kapitlu 24 meta San Luqa jikkummenta dwar Ġesu flimkien mad-dixxipli wara li jqum mill-mewt jgħidilhom jgħid San Luqa u fetħilhom moħħhom biex jifhmu l-Iskrittura. Kemm hu sabiħ il-qari tal-lum u kemm hu adattat għal din l-okkażjoni tal-anniversarju mill-mewt tal-qaddejta Alla Dommikil Attard. Ma nafx jekk tiftakrux imma l-ewwel qari beda b'mod stravolġenti, b'mod qawwi ħafna, b'mod sabiħ immens. Il-kelma tal-Alla ġiet fuq Ġeremija. Mhux Ġeremija qraha, mhux Ġeremija fittixa, imma l-kelma tal-Alla ġiet fuq Ġeremija. Dak li jiġri lil kull wieħed u lil kull waħda minna kull darba li aħna npoġġu lilna nfusna disponibbli niftu widnejna moħħna qalbna biex nisimgħu din il-kelma. Il-kelma tal-Alla tiġi fuqna, tiġi fuqek, tiġi fuq kull wieħed u kull waħda minna. Il-kelma tal-Alla li sabet posta, sabet il-bejta tagħha fil-qalb, fil-moħħ ta' Dommikil Attard. Kif sabet il-bejta tagħha fil-profeta Ġeremija. Ġeremija jmur għand il-fuħħari mqanqal minn din il-kelma u jara li l-fuħħari jaħdem. U l-fuħħari waqt li qiegħed jaġen, waqt li qiegħed bejn idejh iħaddem it-tafal, jaġen it-tafal bejn idejh u jagħti forma lil dan it-tafal. Il-profeta Ġeremija jinduna li dan il-fuħħari waqt li qiegħed iħaddem u jaħdem it-tafal jagħti forma lit-tafal ta' oġġett jew ta' ieħor u meta ma jiġix sew l-oġġett illi qiegħed jagħmel bidejh il-fuħħari ma jarmihx it-tafal. Ma jarmihx it-tafal. Anzi, il-fuħħari lil dan it-tafal jerġa' jiġbru u jerġa' jipprova jagħtih forma ġdida. Forsi l-istess forma ta' qabel jew inkella forma oħra. U Alla jdur fuq il-profeta Ġeremija u jgħidu hekk nagħmel jien mal-poplu tiegħi qatt ma narmi lil ħadd, ma narmi lil ebda bniedem, ħadd mużejjed, ħadd muwarrimi. Kemm għandna bżonn nisemgħuha dejn kultant fil-ħajja tagħna b'mod speċjali meta ngħaddu minn diffikultajiet, meta l-pjanijiet tagħna ma jirnexxewx, meta l-forma li rridu nagħtu aħna lil ħajja tagħna ma tiġix. Ma tiġix kif nixtiequha. Ma sseħħx. U kultant narmu lilna nfusna jew narmu kultant lil dawk li aħna nħobbu għax forsi m'għandhomx il-forma li nixtiequ aħna jew li xtaqna aħna għalihom. Il-profeta Ġeremija permezz ta' din il-ġrajja esperjenzjali, din il-profezija li toħroġ mill-esperjenza tal-ħajja jgħidilna li jisma' li Alla ma jagħmilx hekk magħna. Alla ma kull bniedem, ma kull wieħed u kull waħda minna, jekk il-pjan tagħna ma jirnexxejx, u anke jekk il-pjan tiegħu ma jirnexxejx, ma jarminiex, imma jerġa' jipprovi jagħtina forma oħra bidejh, bir-rida tiegħu, bl-imħabba tiegħu, bix-xewqa tiegħu, bil-kura tiegħu. Alla lil kull wieħed u lil kull waħda minna. Ejduli intom jekk dan konniex inħossuh kull darba li aħna niltaqgħu ma' Dommikil u nirrakkuntawlu biċċa storja ta' ħajjitna. Ejduli jekk kienet ġdejn tkun l-esperjenza meta noħorġu minn ħdejh wara li nitkellmu miegħu, wara li nxerdu f'ħoġru, f'qalbu, f'moħħu l-inkwiet tagħna, l-problemi tagħna, il-pjanijiet tagħna li ma rnexxewx, jekk konniex noħorġu minn ħdejh b'din is-sensazzjoni li għal Alla xejn mu żejjed, li għal Alla xejn mu żbaljat, laqqas idnub, xejn mu żbaljat, għax anke midnub, Alla kapaċi jagħmel xi ħaġa sabiħa, Alla kapaċi jagħmel ħolqien ġdejd. Ejduli jekk nixdejn l-esperjenza li kull wieħed u kull waħda minna konna nħossu wara li nitkellmu ma' dan il-bniedem ta' Alla, ma' dan il-profeta ta' żmienna. Ejduli jekk nixtkun l-istess sensazzjoni ta' dak
illi fuq ix-tajta jiġbor u jiġbed ix-xibka mimlija b'kollox, b'ħut tajjeb u b'ħut mhux tajjeb. Għax dejni s-saltna ta' smewiet. Meta tmur fejn Dum Mikiel, ejdu li konċ tħoss fejn Dum Mikiel li mħabba illi Alla għandu lejn kull ħadd, lejn kull bniedem, u minu għamel x'għamel, ġralu xi ġralu. Forsi jew mingħajr forsi, għalhekk lil Dum Mikiel kulħadd kien ifittxu. Għax kulħadd kien iħoss illi fil-qalb ta' Dum Mikiel kien hemm post għalih, kien min kien. Kienx kriminali, kienx ħabsi u ma kienx bniedem qrib ta' Alla u bniedem imbiet mill-Knisja. Kien min kienx bniedem fi żwiġġ regolari jew mhux, kien min kienx bniedem f'saħħti jew bniedem marit. Kulħadd kien iħoss li hemm kantuniera fil-qalb ta' Dum Mikiel għalih, għax il-qalb ta' Dum Mikiel verament kienet xbija tas-saltna ta' smewiet ta' din ix-xibka li tiġbor fiha lil kulħadd. Il-qalb ta' Dum Mikiel kienet ġbija ta' Alla. Jew fil-waqt li llejla inġeddu l-imħabba tagħna lejn Alla għax din ix-xewqa l-ewwel u qabel kollox ta' Dum Mikiel. Jew fil-waqt li nġeddu x-xewqa tagħna li nħobbu lil Alla fuq kollox u fuq kulħadd kif kien iħobbu biex il-qalb tagħna tkun tixbaħ ukoll lil dik ta' Alla u lil dik ta' Dum Mikiel. Ejjew illejla nagħmlu minn din l-okkażjoni talba ta' ringrazzjament lil Alla għal din il-persuna, għal dan id-don, dan ir-rigal li huwa tali ilna, tali d-djoċesi tagħna, tali s-saċerdoti, tali l-familji, tali l-membri parlamentari, tali l-kazini, tali l-ħabsejn, tali l-allima. Dum Mikiel kellu kelma ta' mħabba għal kulħadd, għal kull tipoloġija ta' nies. Ta' fuq kollox imma lil dawk li jħossuhom l-iktar mwarba, ta' fuq kollox lil dawk li jħossuhom l-iktar vulnerabbli, l-iktar dajfa, l-iktar batuti, mod speċjali l-morda. Ejjew nofru din l-Ewkaristija bħala talba lil Alla lil Dum Mikiel, bħala talba lil Alla bl-interċessjoni ta' Dum Mikiel għal ħtiġijiet, għax-xewqat, għat-talbiet li għandna f'qalbna, li qegħdin inġorru f'qalbna. Il-mulej jieħu ħsiebna, il-mulej jagħtina qalb li tixbaħ lil dik tal-qaddej tiegħu Dum Mikiel. Ejjew nresqu t-talba tagħna b'fiduċja sħiħa lejn Alla l-Missier tagħna li jagħtina d-doni tiegħu fidi sħiħa li jagħtina dak li għandna bżonn, dak li hu meħtieġ għal ħelsien għas-salvazzjoni tagħna. Għal komunità nisranija sabiex permezz ta' ġesti kontinji ta' ħnina u maħfra tkun sinjal li jidher tal-paċenzja ta' Alla mal-bnedmin, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal poplu li għadhom qatt ma semgħu bi Kristu biex taslilhom malar kemm jista' jkun l-aħbar it-tajba u jsiru parti mill-poplu ta' Alla, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal dawk li huma impenjati fil-promozzjoni tal-bniedem biex fuq l-eżempju ta' Kristu ikunu dejjem attenti għal bżonnijiet tal-emarġinati u l-foqra tas-soċjetà, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina sabiex minkejja l-kontradizzjonijiet u l-fallimenti tal-proġetti magħmula mill-bnedmin ma nejjew qatt nagħmlu t-tajjeb, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fiskiet ta' qalbna, kull wieħed u kull waħda minna jressaq it-talba tiegħu bl-interċessjoni ta' Marija li qegħdin fis-santwarju tagħha kif ukoll bl-interċessjoni ta' Dum Mikiel għat-tard.
Inroddulek ħajr missier qaddis, għad-doni tiegħek imma l-iktar għall-istess ibnek Ġesu Kristu moti għalina u li jgħix wisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Birek Alla għal dejjem. Birek int mulej, Alla tal-għu it-tulitek tajta dal-lejlek d-dinja xorri. Minnu jisir għalina x-xorta għu birek Alla għal dejjem. Għana mulej Alla tana u għamil li kullur tal-issabbitu li sejri. Għadda f'li mulej mżurin. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. O Alla li tista' kollox, il-qaddej tiegħek is-saċerdot Dun Mikiel Attart f'din id-dinja kien amministratur fidil tal-misteri qaddisa li qed niċċelebraw. Bis-saħħa tagħhom għamel li jissa jarawhom fid-dawl tal-verità tagħhom bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżu ħajr lil mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid għalina li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Bih feġġet għalina t-tama tal-qawmien għallena. Ek li aħna għat li nitniktu għax nafu li għanna mmutu li tfarġu bil-weda ta' ħajja oħra li qatt ma tintem. Għax għal dawk li jemnu fik mulej, il-ħajja ma tintemx imma tinbidel. U mal-mewt tal-ġisem fuq dill-art titħejja għalina amara għal dejjem fis-sema. Għalek mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla eda. Sanctus, Sanctus, Dominus Deus Pleni sunt celi
Hosanna in excelsis benedictus qui venit in nomine Domini Hosanna in excelsis. Għaddejs tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħajl ħobs ratt il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi u Alla tiegħi. Hekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Mulej tiegħi u Alla tiegħi. Mulej tiegħi u Alla tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Li niklu dal-ħoss u nixorbu dal-kalċi, inħabru l-mewtija u l-samatiċ. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u nroddulek ħajra x'oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taf l-imħabba flimkien mal-Papa l-jum, mal-Esqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar mulej fil-qaddej tiegħek Dom Mikeel li joġbok issa jaħlu għal għandek minn dinja. Ftakar ukoll f'dawk ħutna, rabatna u benefatturi li raqdu bit-tama tal-qawmien. Daħħal il-mejtin kollha quddiem seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk. Għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqassa u Malla Marija, San Ġusepp, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek, Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti tismewi, jitqaddes ismu, jiġi saltnata, ikun li trid inti fis-sema iktabba. Ħobsna ta' kuljum matina. Aħfrilna d-dubitna bħalma naħfru il-minuħati għalin. Iddaħħalniex fi tiġbin, steħlisna bid-dem. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnu u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-biġja
tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi. Tħarix lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u l-għaqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu Ġesu li jerfa' fuq l-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf.
nitolbu. O Alla, issa li tqarbilna bis-sagrament tas-salvazzjoni tagħna, nitolbuk tħenna l-qaddej tiegħek is-saċerdot Dun Mikiel Attard, ilqgħu fis-sema biex jaraf fil-verità sħiħa tal-misteri tiegħek li amministrajnilek fuq l-art bi Kristu Sidna. Issa ser ninġabru ħdejn il-fdalijiet ta' Dun Mikiel u nagħmlu t-talba fuq il-qabar tiegħu, imbagħad nagħmlu l-barka tal-aħħar. Kull wieħed u kull waħda minna jinġabar lura lejn dan. Flimkien naqbdu s-santa li tqasmetilna qolbu. O Alla ta' tiba u ta' seta bla tarf, intoġbok is-sejjaħ lil Dun Mikiel Attard għas-saċerdozzju u rittu jkun għaddej biżel fil-għalqa tiegħek. Aħna nfaħruk u nroddulek ħajr għal grazzi li inti xerriet fuq il-poplu tiegħek permezz tal-ministeru saċerdotali tiegħu, kif ukoll permezz tat-talb u tas-sagrifiċċji li kien joffrilek. Aħna nitolbuk mulej biex jekk kieni r-rieda tiegħek inti tigglorifika lil Dun Mikiel u bl-interċessjoni tiegħu lilna tatina l-grazzja li tant nixtiequ u li bil-ħerqa u b'fidi fik qegħdin ninresqu quddiemek. Amen. Fiskiet nitolbu l-grazzja li neħtieġu. Missier l-aktar ħanin, nirikmandawlek ir-roħ taħuna Dun Mikiel. Aħna għandna tama qawwija li hu bħal daw kollha li jmutu fl-għaqda ma' Kristu, qatt jerġgħu jqumu għal ħajja ma' Kristu fl-aħħar jum. Aħna nroddulek ħajr għal ġid kollu li inti fawwart fuq Dun Mikiel matul ħajtu u fuq daw kollha li kellhom b'xi mod relazzjoni miegħu bħala sinjal għalina tat-tieba tiegħek u tax-xirka ħinja tal-qaddisejn fi Kristu. Għalhekk mulej fil-ħnina tiegħek għati widen għat-talb tagħna. Iftaħ bwieb is-sema għal qaddej tiegħek. Għamel li aħna li għadna hawn infarġu l-xulxejn bi kliem ta' fidi. Sa mal-koll flimkien niltaqgħu fi Kristu. U hekk inkunu dejjem miegħek u maħuna Dun Mikiel bi Kristu Sidna. Amen. Mulej magħkom. Iberikkom, iħariskom, Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.